F'dan il-ħabs jgħixu wkoll 130 fenek. Mike, għandhom 130 fenek. 130 fenek? Fil-garax. Iridu jieħdu ħsiebhom u jnatfulhom kuljum. Daphne, Justin u Mike iridu jgħinu anka f'din il-biċċa xogħol. Ara naħseb ikolli nagħżel xi ħaġa fid-dinja biex ma nagħmilix hija dik. Imma kollha jkollhom jagħmluha. Ma kienx għawriħa, il-verità li t-nejt. Bas-sejwa tarri ħabdit. Jem sejdu l-tfal. Issa, ma nistax nara kif ħaniklu. Talqet il-fenkata għalija, tafli darba fix-xer kull fenkata u hekk. Ħajkolli problema kbira biex niklu. Jidher innoċenti u ħelu. Huwa Clint li juħsib il-fnik. U fenka minnhom kellha l-babies u kważi beda u jiena spjegajt l-tfal tara kemm sabiħa l-libertà kemm ma nistgħux nixtruha bi-flus qed nammiraw dal-boton fnik. Tifhem? Clint li żar priġunier f'Sant'Anna. Għad għandu 18 sena. Fiċkunitu Clint għadda minn ħafna problemi ta' saħħa. Lillum tlifta jnejja, ma narax minnu. Miex bie problema ta' droga, ma konx nieħu droga. Nemmen li iktar saqta għal-droga iwa ħabba fija. Għax kod ngħid għad għandi 13 sena, ġa spiċċajt. Tifhem hekk. Mhux ħabba fija biss ġifieri għax irid nipprova. Tifhem? Nqala li kollox daqqa, tulit bħad mermer, valf ma jaħdimx fil-qalb. Għamilt operazzjoni f'dari, għamlu li pajp. Ta' 13 sena Clint misma droga. Ħloqt problema kbira. Feta daqshekk żgħira, Clint jiġi bżonn flejjes kbar. Ġina nagħmellek ġimma ma nieħu xejn, nagħmellek ġimma sibtu ħadd, u rridlek 300 u 400. Tifhem? Kull jumej, kull ġurnata. Id-droga twassal il-Clint biex jisraq. Tkun ta' tajjeb biex ma tisraqx. Clint xorta jispiċċa l-ħabs. Sa dakinhar ommu missier Clint kienu għadhom m'għandunawx li Clint kienet jabbuża mid-droga. Sakemm dħalt il-ħabs, laqqas kienu jafu li jiena nieħu droga. Ma mhix daqshekk up to date fuqha. Ma jafux. Tifhem? Ma għandunawx ta' għax għarri t-sibu l-flus naqsin. Min ħadhom Clint, għarrejt, ħadhom Clint. Min t-du jħodhom, miex jien? Hija jaħdem, uħti taħdem. Uħti z-żajra għandha 12 sena, jienu ma naħdimx, dejjem il-flus. U affarijiet minn daw, jafu li kont nħawad xi ħaġa, li nieħu xi ħaġa, ma kienu jafu x'inhi jemmu, tifhem? Jiena kont ngħidulhom li ma nieħu xejn. Tifhem? Illum Clint ilu ma jmiss ma' droga aktar minn sentejn. Jesu mhix xorbu ma' droga. Sentej 4 xhur. Għax għajt klin il-ħabs. Bħala parti mill-programm, residenti jridu jitħarġu fil-ġim żej li hemm fid-dar. Mike Spiteri jaqla konfront ieħor. Għax uża subajh il-werrej waqt li kienet jitkellem. Meta nitkellem, u hekk, nagħmel hekk. U aċċennaw li biex ma nibqax nagħmel hekk. Meta jiena sejjer hekk, meta jiena qed nippunta lilek hawn tliet oħra, qegħdin ħarsu lejk. Illum il-ħadd. Fid-dar jasar dunkal biex jiċċelebra l-quddies.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Waqt it-tindif ta' filgħaxija, Michael iċ-Chief jikkonfronta lil Daphne. Għamel xi ħaġa. Min ixeddibek? Intek li mallebek. Intek li mallebek. Min ixeddibek? Tiċċekra l-bloħliek, joġbok. Iżda dan mhux xejn ħdejn li ġej għal Justin. ċala, taħxu l-mob. Taħxu jgħet il-mob, ċala, maħra ħej. ċala. Justin! Justin! Il-lejla, qabel jinġabru għandhom sorpriża. Jingħataw permess biex ikantaw mal-karaoke. Ħad gost naraw, ġifieri. Parteċipajt ftit, għax bdejt neħu gost naraw jipparteċipaw jgħadu ftit flimkien. Kien hemm vera xi ħaġa electrifying l-atmosfera kienet. Ħadd ħafna vera ħadd pjaċir. Affaxxinajt ruħi kemm speċi ta' stajna nieħdu daqshekk pjaċir mix-xejn kważi. Ma they're nice. Daw in-nies verament. Jien naħseb l-inqas ħaġa li għandhom bżonn. Ftit aktar għajnuna li kif qed itwhom hawn.